Biswit l-ewwel poeżija bil-Malti li tmur lura 600 sena, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar il-messaġġ tal-Baġit għas-sena d-dieħla. Qal li filwaqt li hu tajjeb li nkomplu nikbru ekonomikament u soċjalment huwa importanti wkoll li nkomplu nikbru fl-identità u nħadmu u nsaħħu l-Ilsien Malti. B'mijiet ta' kotba fl-isfond fil-biblioteka l-Ministru saħaq li fi żmien iddominat mit-teknoloġija diġitali, il-Gvern irid jassigura li l-Ilsien Malti ma jintilifx u għal dan il-għan b'investiment ta' miljun u tmien ewro se jiddaħħal l-iċċekkjatur. Għaw ħafna Maltin li jibżaw jużaw il-Malti minħabba li jibżaw li jiktbuh ħażin u ma jafux jikbuħ tajjeb. U allura l-fatt li inti kollok software li qiegħed jgħidlek xi żball għamiltu kif tista' tirranġah, allura jitħaddem iżjed il-Malti. B'dan il-mod f'kull livell u f'kull età naraw li l-Malti jitħaddem iżjed għaliex huwa importanti ħafna għall-iżvilupp tal-identità tagħna aħna bħala pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari għall-isport Clifton Grima innota kif il-Baġit tas-sena d-dieħla iħares lejn il-logħob tal-pajjiżi żgħar li se jsiru f'pajjiżna fis-sena 2023. F'dan il-kuntest qal li jrid isir xogħol biex filwaqt li jissaħħu faċilitajiet eżistenti biex ilaħqu mal-livell internazzjonali, isir ukoll investiment faċilitajiet ġodda għal dixxiplini sportivi li għadhom mhux jinqdew f'dan l-aspett bħal handball u l-isquash. Dan filwaqt li jissaħħu investimenti riċenti għall-isport akwatiku u dak tal-isparar fost l-oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari semma wkoll il-ħidma li qed issir mal-Special Olympics. Ħadd pjaċir ħafna li wkoll saret referenza għal ħidma li qed issir ma' Special Olympics li flimkien magħhom ħankun qegħdin nattiraw propju fis-sena 22 lejn pajjiżna avveniment internazzjonali li ħajkun qed iġib mijiet ta' atleti lejn pajjiżna li ma' atleta ħajkollu qegħdin jkomplu jikkonfermaw żewġ aspetti tas-soċjetà Maltija u tal-politika tagħna. L-aspett tal-inklużjoni u anke l-aspett li aħna nemmnu li l-attività fiżika għandha tkun ċentrali fil-ħajja tal-Maltin u l-Awġin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.